x'inhu l-isbaħ rigal li nistgħu nagħtu lill-ommijiet ta' pajjiżna? Mhux li jkun hawn ix-xogħol għal uliedna, mhux li jkun hawn ix-xogħol għall familji tagħna, mhux li pajjiżna jibqa' mixi l quddiem u noħolqu x-xogħol. F'dan l-aħħar 4 snin mhux biss ħloqna 20,000 post tax-xogħol, imma 20,000 ġuvni u xebba iggradwaw mill-Università u mill-MCAST fl-istess 4 snin. Fl-istess 4 snin. F'pajjiżna mhux biss edukazzjoni b'xejn, mhux biss università b'xejn, mhux biss stipendju, imma saħansitra boros ta' studju biex tmur tkompli tistudja barra minn Malta. Sa nibnu Biotechnology Park ġdid li sa joffri mijiet ta' postijiet ta' xogħol għal żgħażagħ u mhux żgħażagħ kwalifikati f'dal-qasam tant importanti. Nipprepara triq fisem il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern biex it-tfal tagħkom minn età ta' 3 snin 4 snin nesponuhom għar-realtà sabiħa tax-xjenza ħalli jiskopru il-ġmiel ta' dak is-settur. Illum hemm bejn wieħed u ieħor 8,000 anzjan u anzjani jaħdmu jaqalaw kemm jaqalaw u ma jitilfux il-pensjoni. Għax iktar kemm qed jgħaddi żmien, iktar qed nara kidba li issa qed tibda tattakka personalment lill-familjari tagħna, lill-missirijietna, lill-ommijietna, lit-tfal tagħna, dan għandu jieqaf f'pajjiżna, dan għandu jieqaf f'pajjiżna.